Fil-Parlament din il-ġimgħa l-Prim Ministru sejjaħ lil Alex Borg biex iwaqqaf serje ta' artikli fil-Mument bidejat tal-lemin estremu li kienu jattakkaw id-drittijiet ċivili. L-editur tal-Mument Joe Micallef minflok għamel apoloġija tal-li pubblika artikli fejn intqal li żwieġ bejn persuni tal-istess sess huma porkerija u kontra n-natura u li l-aġent President Dr. Helena Dalli hija aġent tal-ħażen sostna li ma kien hemm xejn ħażin. Dan għax skontu barra dawn l-artikli l-gazzetta tiegħu tippubblika wkoll servizzi ta' promozzjoni għal komunità LGBTIQ+. Saħansitra qal li importanti u li l-gazzetta Il-Mument isservi ta' forum għal ħsibijiet u l-opinjonijiet u fija nistiednu li jikdbu persuni minn kull qasam tal-ħajja li jżommu id-diskussjoni ħajja. Skontu Oliver Friġġieri u Mario Zoppardi kienu jaqblu mal-aġir tiegħu bħala editur għax qed jagħmel mużajk ta' argumenti. Skont Micallef kien diżonest lil Prim Ministru Dr. Robert Abela ħareġ kritika lil kap tal-Partit Nazzjonalista għax għalih Il-Mument trid tkun forum ta' diskussjoni ta' ħassieba. Fl-istess edizzjoni tal-Mument l-opinjonista Joe Camilleri, l-ekwivalenti skont Joe Micallef tal-mibki Oliver Friġġieri, kiteb lil George Soros, filantropu magħruf u li fil-passat ikkollabora ma' NGOs, anke Roberta Mezzola, huwa wieħed mill-aktar bnedmin li jagħmel ħsara lis-soċjetà. Skont Camilleri, George Soros isu għandu f'demmu l-aċċ għall-qerda tal-umanità u lill-valuri umani u nsara. Tant li Camilleri wara li sejjaħ lil Dr. Helena Dalli bħala aġent tal-ħażen, issa sejjaħ lil George Soros bħala aġent tal-mewt u anke qal li dan il-bniedem għandu l-aġenti tiegħu anke f'Malta. Huwa ċar li wara l-editorjal miktub minn Joe Micallef u l-aħħar conspiracy theory pubblikata mill-kontributur pilastru tiegħu Joe Camilleri li twemmin tal-lemin estrem issa sar aċċettabbli għal Partit Nazzjonalista ta' Alex Borg. L-istess Alex Borg kien attenda fil-passat konferenzi li skont ħatem Beppe Fenekadami u ma tal-populiżmu tal-lemin estrem.